Ġie inawgurat il-parkeġġ ġdid fil-Freeport Firza Buġa bi spazju ta' 54 fosthom ma' 300 għal residenti u viżitaturi fl-istess lokalità. Il-proġett li sar b'investiment ta' 3 miljun euro twettaq mill-Malta Freeport stess bħala parti minn kollaborazzjoni konġunta mal-Kunsill Lokali ta' Birza Buġa. Dan il-parkeġġ se joffri komoditajiet vari fejn kull solar se jkun mammar b'sistema ta' sigurtà massima. B'hekk, il-faċilità ta' 3 solari se tejjeb il-kwalità tal-ħajja kemm tal-residenti u dawk li jżuru l-lokal, kif ukoll ta' ħaddiema tal-istess Freeport. Is-solar tisfel se jkun qed jintuża mill-ħaddiema tal-Freeport fil-waqt li żewġ solari l-oħra issa dolu l-Kunsill Lokali ta' Birza Buġa għall użu tar-residenti u n-nies li jżuru dan ir-raħal. Il-Ministru tal-Ekonomija, l-Intrapriża l-Proġetti Strateġiċi, Silvia Xkembri, saħaq li gvernu kommess biex bejnuna ta' dan il-proġett itejjeb il-kwalità ta' ħajja residenti lokali kif ukoll ta' dawk il-viżitaturi kollha li jiddeċidu jżuru dan ir-raħal bit-turisk. Dan se jsir billi jitnaqqas u tinġis fl-arja fil-waqt li joffra aktar spazji ta' parkeġġ. Dak li inawgurajna llum proġett ta' Corporate Social Responsibility ta' 3 miljun euro huwa parkeġġ ta' 450 parkeġġ spazju ġewwa dan il-parkeġġ li ħajkun pubbliku li allura żewġ solari minnhom ħajnataw lill-Kunsill Lokali sabiex ikunu jistgħu jintużaw mir-residenti ta' Birza Buġa u l-madwar. Huwa saħaq kif din l-attività toħloq konvenjenti residenti tal-madwar b'mod partikolari lill lokalità ta' Birza Buġa. Il-Ministru Xkembri semma wkoll il-proġett tal-High Voltage Shore Connection b'investiment ta' 12 miljun euro li se jwassal biex il-vapuri mriġġati fil-Freeport jitfu l-magni tagħhom u jiġu provduti bl-elettriku aktar nadif minn fuq il-mol stess biex bekk kun hemm arja aktar nadifa u jonqos ukoll is-sorbju. Proġett ieħor li għaddej bħalissa dak li ngħidulu x-Ship to Shore fejn qed ninvestu 12 miljun euro oħra hemmhekk sabiex il-vapuri li jkunu qed jirmonkaw issa ġewwa isorġu ġewwa il-Freeport hemmhekk ikunu jistgħu jitfgħu il-magni tagħhom u jqabdu mal-gritt elettrika u allura inti meta fil-magni ikollok inqas pollution kemm fl-arja kif ukoll inqas ħsejjes u dik tagħti kwalità ħajja aħjar lir-residenti ta' Birza Buġa. Is-Segretarju Parlamentari Gvern Lokali, Elis Nżerba Ċivelli, li kienet ukoll preżenti għall-inaugurazzjoni tal-parkeġġ fil-Freeport, kien it-tlan prinċipali ta' dan il-proġett, fosthom dan il-proġett se joffri aċċessibilità aħjar taż-żona l-madwar. Dan il-proġett ta' Community Car Park fil-waqt li qiegħed jagħti aktar aċċessibilità lil ħaddiema tal-Malta Freeport Corporation u l-dawk kollha li jiġu jżuru il-Birza Buġa imma wkoll qed jagħti serħan il-moħħ lir-residenti. Is-Sindku ta' Birza Buġa, Scott Camilleri, spjega kif dan il-parkeġġ se jtaf il-problema tal-parkeġġ kemm għar-residenti kif ukoll għall-viżitaturi li jfrekwentaw il-lokalità. U semma kif dan il-proġett u l-ewwel tax-xogħol tiegħu fil-lokalità huwa parti impjant ta' riġenerazzjoni holistika ta' Birza Buġa. Is-sit li qegħdin fih illum kien sit li partjen il-privat, illum il-ġurnata dan il-post ħajkun qiegħed jinqasam bejn il-privat kif ukoll il-pubbliku. Allura l-pubbliku ħajkollu aċċess għal żewġ solari